Li għanna maħna huwa Mario Attar. Mario, l-għu n-xedejlek prosit. Mario, il-messaġġ tiegħek kan qed dal-video. Ikollok tgħidilna naqra inti fuqek. Qabel ma bdejt tajjeb qabel dawn is-siġġimgħat li għadhom kemm għaddew, x'kien qed idejjek illi waslek biex tgħid għandi bżonn nimilek. Ħanibdew minn hemm. Siġġimgħat ilu x'kien qed idejjek, Mario? Nuqqas ta' konfidenza fija nnifsi u għad pereżempju l-ħwejjeġ ma jiġi xejn. U d-deċidejt li għamil il-classes. Proset ħafna. Ħaneħdu naqxej l-ura jina. Ikollok tajli din il-nuqqas ta' konfidenza, din il-nuqqas ta' forsi enerġija. Fiex kien qed taffettwak, Mario? Isu x'kien qed idejjek illi tajt isma' kien bżonn nibidel. Letteralment għandha affarijiet żgħar bħal ngħidu aħna nagħmel sempliċi lazz ma kontx kondu, ġifieri, u Qed bżonn nibidel. Tax ħasib ukoll Mario. Kif smajt bina bejn You Better Life u għalfejn qed tisma' diħa mor nipprova. social media. Is-social media. U forsi anke l-ewwel darba li ġejt għall-consultation li għamilna fejn fiha inti intażilt. X'waslek biex tgħid iwa, jiena intażilt għaliha u ħanagħmilha. Għalfejn għażilt lilha biex nifhem hekk. Mhux forsi alternattivi oħrajn. Classes qatt m'għamilt. Alright. Jew gym, jew forsi ġiri u hekk. U nipprova xi ħaġa differenti u l-classes settor idejja li ħafna. Nirringrazzjak. Mela, ikollok ilna daqsxejn fuq dawn id-dettalji għal-min forsi għand ma ħaġi għall-group sessions li nagħmlu għal You Better Life. X'għoġbok f'dawn il-group sessions, Mario, għalfejn ħassejthom effettivi? Xi ħaġa differenti, exercises differenti, dejjem il-coaches jgħinuk ħafna, jiġifieri. Parti l-sistema, apparti il-fatt li kienu ċogru. X'għoġbok aktar? Pereżempju tajt li għax nafsi semmejt il-qabel, il-fatt li huma nofsija għal-mod tal-kelma. Fl-istili tagħhom is-sessions, lilek fiex taħseb li għenuk, Mario? Il-ħin, inti tista' tibbaġġettja ħafna l-ħin tiegħek. Il-fatt li huwa nofsija. U anke ma tħossokx tkun ta' barra mill-ilmax. Inti li għad tħallat ma' nies differenti, ġifieri ta' daqs differenti, Għax ta' minn ngħidu Mario, grazzi li tissemmija, li għandna forsi m'għandux idea. Il-group sessions li jsiru mhumiex għal min irid jagħmel pereżempju bodybuilding jew għal min sejjer għall-Olympics, però għalina illi aħna forsi ħafna mill-ġurnata għandna bil-qiegħda, għandna ġurnata twila tax-xogħol, forsi anke għandna l-familjari tagħna li rridu ħsieb u allura rridu nsibu dik in-nofsija għalina illi ħatatejna r-riżultat ta' kif nidru, ta' kif inħossuna u ta' saħħa wkoll. Mario, ikollok tajt lil-min qed jara dan il-video. X'differenzi rajt? X'riżultati bdejt tħoss u x'riżultati bdejt tara issa li għadhom kemm għandhom dawn is-siġġimat Mario? konfidenza fik innifsek iktar u ħwejjeġ pereżempju ċertu affarijiet li qatt konna naħdem għalih jiġuni jew jiġuni. Għandek idea li lift weight jew inches? Wait, issa għadni għaddek li fil ġifieri second consult classes with 14 kilos. F'siġġimat, wow. Il-ta' ngħidu, għax importanti li Mario wkoll, illi mhux kulħadd ħajtlef 14 kilo f'siġġimat. Però Mario daħal għaliha ktir għal jiena l-iktar maħda bis-serjetà, Mario kien jiġi jsisti ħafna hawnhekk u għadu jsisti ħafna u Mario qed igawdi r-riżultati. U għal daqstant għandek proset kbira Mario. Ħanitolbok l-appell finali tiegħek għal min qed jagħmel il-video, forsi nies li bħalek qed iħossu x-xewqa illi jagħmlu xi ħaġa illi forsi għadhom ma ddeċidewx għadhom titellaw jniżlu. L-appell tiegħek għal min għadhom titellaw jniżel x'inhu Mario. Jew provawhom il-classes għax tmur il-quddiem u tittamel moħħok hemm u determinazzjoni biex l-exercise u l-klass, il-ħin li tik tal-klass tagħmlu fuq. Prosi xfidja, tara għamel li ħeddi wkoll. Prosi ħafna, tajjeb ħafna. Mario, neħħa social media, għadu qed jixbek. Biex toħda t-ċitajt, jina ħalli prezentarek dan il-ċet Mario, ħadolok il-sogru daqxej minn hemmhekk kemm jidher anke fuq l-iskrin. Mario, nixtieq ngħidlek prosi ħafna xbejn. Keep it up.
kif ngħidu dejjem, l-ewwel siċċimat huma importanti, imma huwa xi jiġri wara li huwa l-qofol. Naqblux bejn. Proset tassew, grazzi ħafna lejlek.